jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Wara li temmew b'suċċess kors intensiv ta' taħriġ ta' 20 ġimgħa, 64 rekluta ssieħbu fid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u bekk dan id-dipartiment issa għandu total ta' kważi 300 uffiċjal. Brabta ma' dan fl-Istazzjon tal-Protezzjoni Ċivili f'Ħalfar saret ċerimonja fejn fit-tmiema r-rekluti nataw il-ġurament tal-ħatra bil-qofol tal-istess ċerimonja kien il-Passing Out Parade tar-rekluti. Waqt din iċ-ċerimonja, il-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri indirizza lir-rekluti u sostna kif dawn il-ħaddiema se jingħaqdu f'dipartiment li huwa mammar blodda kollha meħtieġa għal ħidmiet ta' salvataġġ ta' protezzjoni ċivili frott l-investiment kontinwu li sar mill-Gvern. Kelli ċans li nitkellem magħhom u nindirizzhom. Spjegajtilhom kif diħlin fi protezzjoni ċivili illi ma tintarafx minn ftit ta' snin law. Bid-drittijiet aħjar, kundizzjonijiet aħjar, iżda wkoll b'inġenji u bodda u b'taħriġ li jagħmilhom f'pożizzjoni li jistgħu jagħtu l-aqwa għajnuna lil ħaddieħor. Il-Ministru spjegaw wkoll kif għall-ewwel darba fl-istorja pensjonanti li servew f'korp dixxiplinarju u li ma kinux jieħdu żieda tal-għolli tal-ħajja issa se jingħataw bonus addizzjonali daqs iż-żieda sħiħa li tingħata għall-għolli tal-ħajja. Id-Direttur Ġenerali Peter Paul Colero u r-rekluta Melanie Kallus ukoll indirizzaw lir-rekluti għaċ-ċerimonja tal-Passing Out Parade. Fil-fatt Colero spjega x'se jkun qed jiġri minn dawn il-membri ġodda issa li huma membri sħaħ tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Dan l-intake il-Protezzjoni Ċivili se tissaħħaħ b'64 membru ġdid u dawn il-pumpiera se jinqasmu fl-istazzjonijiet biex ikunu jistgħu isalvaw u jipproteġu aħjar il-poplu Malti u Awċi. Min-naħa tiegħu Kolinvella spjeganna xi tfisser għalih li jkun uffiċjal tas-CPD. Jien għalija tfisser imħabba u dedikazzjoni li l-poplu Malti kif ukoll Awċi u ovvjament anke tiġi msejjaħ biex isservi barra mill-pajjiż.